Ġewwa l-Università l-Antika fil-Belt Valletta ġew introdotti boros ta' studju dwar l-intelligenza artifiċjali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo spjega li dawn il-boros jammontaw għal 100,000 euro u saru permezz ta' kollaborazzjoni bejn il-Gvern, l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali u l-Università ta' Malta. Id-direttur tal-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali, is-Sur Stephen McCarthy, faħħar din l-inizjattiva li tikkumplementa l-Istrateġija Nazzjonali f'dan il-qasam u li tgħin tkattar aktar għarfien f'dan is-settur. Għadna kemm ħabbarna 100,000 biex jingħataw fi studju qed nassumu li daw imorru fi scholarships li ikun hemm madwar 14 jew 20 student. U dan mhux neċessarjament student, jista' jkunu nies li qegħdin fl-industrija li jixtiequ jitlu fl-istudju tal-Artificial Intelligence. Min-naħa tiegħu ir-rettur tal-Università ta' Malta, l-Professur Alfred Vella, semma l-importanza li l-Università tkun involuta f'dan il-proġett hekk kif lan ta' din l-istituzzjoni edukattiva hija li tiddiversifika l-qasam edukattiv. Intant is-Segretarju Parlamentari Clayton Bartolo spjega li b'dan il-proġett ser tkun xprunata l-viżjoni tal-Gvern fis-settur diġitali. L-għana tagħna huwa dik li ikollna l-poplu kollu kemm hu preparat għad-dinja ta' għada. Għalhekk qegħdin noħorġu b'daw il-boros ta' studju sabiex bekk l-edukazzjoni tkompli tkun iċ-ċavetta għas-suċċess ta' pajjiżna fejn jidħlu daw it-teknoloġiji emerġenti.